Malta ppreżentat proġett li Nazzjonijiet Magħquda li għandu lan li jħejji lill-ġenerazzjonijiet futuri kif jgħixu fil-paċi f'soċjetà multikulturali b'reliġjonijiet u kulturi differenti. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti u rappreżentant qoli ta' Nazzjonijiet Magħquda l-Alleanza taċ-Ċiviltajiet, il-Ministru Everest Bartolo qal li hemm bżonn li nifhmu aktar il-kulturi ta' xulxin. Għaldastant, grupp ta' akademiċi Maltin ħadmu fuq proġett li għandu jrawhem l-iċkejknin sa minn età bikrija kif ikunu tolleranti għall-idea ta' xulxin. Ilna naħdmu fuq proġett fejn minn età żgħira it-tfal jifhmu iżjed il-reliġjon tagħhom u reliġjonijiet oħra. Ispirati minn poeta Lebaniż Khalil Gibran li kien jgħid li r-reliġjonijiet differenti huma iswaba differenti tal-istess sit li biha tipprova tifhem l-eżistenza u li l-ħajja tiegħek ikun fiha tifsira. Ir-rappreżentant qoli ta' Nazzjonijiet Magħquda l-Alleanza taċ-Ċiviltajiet faħħar ir-relazzjoni ta' Malta mal-Ġnus Magħquda u qal li fil-proġett preżentat minn pajjiżna jara l-potenzjal li jkun implementat fuq skala internazzjonali. I think the project that has been presented by Malta is extremely, timely and extremely important because in this new world, it's a complex world. We have a reality, it's a multicultural component of our society. We like it or we dislike it, it's like that. And that's the way to prepare the new generation. L-Eċċellenza tiegħu Miguel Angel Moratinos qal li bil-proġetti u l-idejat tiegħu pajjiżna qed iħalli impatt madur id-dinja u jonora l-istorja li għandu ta' diplomazija. Qal li huwa ta' unura l-Ġnus Magħquda li jaħdmu ma' akademiċi u esperti Maltin fis-settur tal-edukazzjoni u tenna l-impenn tiegħu li jagħti riżorsi u l-appoġġ meħtieġ biex dan il-proġett isir realtà mhux biss għal Malta imma għall-Mediterran u l-bqija tad-dinja. Of course, Malta has long-standing experience, in international cooperation. You are very well placed geographically, your history, your capacity, your people, the human resources, the rule of law, all the elements that bring to Malta, the condition for deploying what I will say a diplomacy of the 21st century. Iż-żewġ naħat iddiskutew ukoll kwistjonijiet importanti fuq l-aġenda internazzjonali, fosthom il-pandemija u l-immigrazzjoni.